Xhur ta' dibattitu dwar il-liġi tal-Unjoni ċivili jidher li ma kinux biżżejjed biex il-Partit Nazzjonalista jieħu pożizzjoni dwar l-istess liġi. Dan anke jekk il-vot ser jittieħed il-ġimgħa d-dieħla. Saħansitra Deputati Nazzjonalisti qegħdin jevitaw li fil-pubbliku jiddikjaraw l-opinjoni tagħhom. Nhar it-tlieta membru parlamentari wara ieħor qazzu rashom u baqgħu dieħlin fil-Parlament meta semgħu dwar xiex kienet il-mistoqsija tagħna. Kif taħseb li għandu jivvota l-Partit Nazzjonalista b'rabta mal-Unjoni Ċivili? Għandekx opinjoni? Għandekx opinjoni? Nitkellmu bħala partit sħiħ. Għandekx opinjoni? Partit Nazzjonalista b'rabta mal-liġi tal-Unjoni Ċivili. Fiex ikun il-moment opportun, ir-risposta tiegħek tingħata. Għandekx opinjoni? Anke d-deputati Mario De Marco u Claudette Buttigieg irrifjutaw li jiddikjaraw jekk humiex favur il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Kif taħseb li għandu jivvota l-Partit Nazzjonalista b'rabta mal-Unjoni Ċivili? Għandi l-mistoqsijiet parlamentari Min-naħa tiegħu l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech naqas milli jikkonferma l-pożizzjoni tiegħu dwar din il-liġi. Għadek se tivvota kontra l-liġi tal-Unjoni Ċivili? S'issa ma ddikjarajniex il-pożizzjoni. Personali jekk taħseb? Fenech kien diġà ddikjara pubblikament li ser jivvota kontra l-liġi tal-Unjoni Ċivili, anke jekk il-Partit Nazzjonalista jitlob mod ieħor. Bla dubbi ma nivvotax favorija. L-abbozz tal-liġi tal-Unjoni Ċivili qiegħed joħloq disgwid fil-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qiegħed jipprova jasal għal kompromess. Bekk qiegħed jimbotta l-idea li l-partit jastjeni bilan li ma jkun kisira ma ebda fazzjoni.